Qatar Airways, waħda mill-akbar linji tal-ajru fid-dinja, ħabbret li mill-4 ta' Ġunju tas-sena d-dieħla se tibda titjiriet diretti lejn Malta. It-titjira minn Qatar lejn Malta se ssir kuljum tul l-istaġun tas-sajf u 4 darbiet fil-ġimgħa tul ix-xitwa. Il-Kap Eżekuttiv tal-grupp tal-Qatar Airways Akbar al-Baker stqarr li jinsabu ħerqana biex jintroduċu lil Malta lill-klijenti tagħhom. Il-passiġġieri li se jivvjaġġaw lejn Malta fiż-żona riservata għal passiġġieri kummerċjali jistgħu jgawdu minn kumdità kbira b'servizz mill-aqwa ta' ikel u xorb. Fil-preżent il-Qatar Airways topera flotta moderna ta' aktar minn 200 ajruplan permezz tal-Ajruport Internazzjonali ta' Hamad għal aktar minn 160 destinazzjoni madwar id-dinja. Fi stqarrija l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi laqa din ir-rotta l-ġdida bejn Malta u Doha minn Qatar Airways qal li dawn it-titjiriet se jtejbu l-konnettività ta' Malta. Dr. Mizzi qal li dan il-ftehim ġie konkluż waqt żjara illi saret fil-Qatar fin kellu laqat mal-Kap Eżekuttiv tal-linja tal-ajru tal-Qatar Akbar al-Baker. Din hija t-tieni kollaborazzjoni bejn Malta u l-Qatar Airways fil-qasam tal-avjazzjoni. Dan wara ftehim bejn l-Air Malta u l-Qatar Airways biex tħarreġ lill-bdoti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.